Il-Ministri tal-Gvern qed ikomplu jħarbu mir-responsabbiltà fuq l-allegat frodi u korruzzjoni fl-iskandlu tal-impjant tat-turbini tar-riħ fil-Montenegro li fih dejjem skont il-provi ppubblikati minn Reuters u mit-Times il-poplu Malti ħallas aktar minn 7 miljun euro żejda fuq il-valur inizjali tal-proġett. Issa anke l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna farfar ir-responsabbiltà u xieħeta fuq il-bord tad-diretturi tal-Ene Malta. Għandek kumpanija li hija l-Ene Malta li hija shareholder bħalma tint korrett il-Gvern Malti. Hemm parti ta' 33 fil-Shanghai Electric. Nissuspetta li xi ħadd għadda xi informazzjoni li fuq għadda nagħmel il-flus u mbagħad hemm stejjer kemm trid. Imma meta ngħid ma jaqgħux taħt il-Ministeru tal-Finanzi mhux qiegħed infarfar, ma tarax. Fil-waqt li fl-ebda ħima kkundanna l-ftehim tal-Montenegro, Cicluna issa qed jgħid li anke l-Awditur Ġenerali messu jinvestiga. L-Awditur Ġenerali għandu kull dritt jeżamina li xija entità partly owned by the government. Mistoqsi minn Net News dwar ix-xhieda ta' Ian Abdillah fl-inkjesta pubblika li fiha ħareġ kif it-taqsima reati ekonomiċi fih dan il-korp tal-Pulizija raqdet fuq ir-rapporti tal-FIU, Edward Cicluna ma kienx konxu minn din ix-xhieda, iżda qal li l-FIU issa daħlet fis-sqaq. Intqal x'intqal, we are aware illi għandna bottleneck hemmhekk. U insista li inutli x-xogħol tal-FIU jekk il-Pulizija ma tressaqx nies il-qorti fuq każi ta' korruzzjoni u frodi. Illi aħna inutli ikonna issa everything in place u ma jkunx hemm prosecutions. Intant, dwar is-sitwazzjoni ekonomika preżenti, il-Ministru tal-Finanzi qal li jkun hawn kemm ikun hawn attività ekonomika bil-ftuħ tal-ajruport, din se tkun waħda kajmana u hu jinsab ċert li l-morsa se tafas fuq il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin.